għax ħin ma nsibx imma emmin li ma jifimnix. Ma niqaf qatt imma l-xogħol m'hemmx ħlas x'nilbes hawn ġew lanqas biss nagħti każ mal-mejda l-aħħar li l-poġġi nkun jien imma nitaxxaq narana flimkien. Ma ngerger qatt inlesti l-qadim minn qalbi kuljum. Ma nafx jien bdejt u inqas naf kemm fadalli jindum. Psikoloġija jien qatt ma studjajt, biss meta mdejja issibni warak. Ċertifikat ta' tabiba m'għandix, biss meta timrat tarani ndur bik. Jien ma naħdimx imma ma nieqaf qatt, festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd, m'għandix karriera x'ħadd tal-irwol. Jien ma naħdimx imma nagħmel xogħol, jien ma naħdimx imma kollox nagħtik. Jekk ma jien xejn jiena kollox għalik, bejn dal-ħitan ngħix għalik u għażar. Jien ma naħdimx għax jien marata għad-dar. Li f'mandi qatt nibqa' għaddejja marida u minix. Jekk bla ħabtit qatt ma nistrajkja xi jien m'għandix. Bonus m'għandix u ma nipprotestax, qatt ma navvanza biss ma jimpurtax. Xogħli bla ebda kundizzjonijiet u jekk għajjejt nibqa' dejja fi skiet. Jien ma naħdimx imma ma nieqaf qatt, festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd, m'għandix karriera x'ħadd tal-irwol. Jien ma naħdimx imma nagħmel xogħol, jien ma naħdimx imma kollox nagħtik. Jekk ma jien xejn jiena kollox għalik, bejn dal-ħitan ngħix għalik u għażar. Jien ma naħdimx għax jien marata għad-dar. Jien ma naħdimx imma nixtieq li tapprezzawni aħjar. Ma jimpurtax l-aqwa li naf illi tinsabu kuntenti f'did-dar. Proset, skużani ta' sorpriża, tħalt lek għall-arrida, ma jimpurtax, vera. Kollox ma jimpurtax qasal mara tad-dar, ma jimpurtax. Mela, Kerin, dik kienet xewqa, jek tista' tiġi miegħi ħalli npoġġu bil-qeda fuq is-sufan. Kienet xewqa tiegħi dejjem milli nagħmilha dwett miegħek, għaliex hija kanzunetta illi nħossha f'qalbi wkoll, għaliex inħoss l-istil jixraq ħafna manki mal-istil din kanta jien, ġifieri grazzi tal-li tajt li din ix-xewqa. Mela, u ħafna nies jisom jitfixkluna u ġvera jaħsbu. Kemm il-darba ħi. Ħafna drabi. Etnej li aħna ġuratilna din il-ħaġa, ġifieri daqqa jiena jgħiduli l-diska tiegħek hija tiegħi u daqqa bil-kontra, ġifieri. Veru, fil-verità aħna ħbibna maraw ħafna lil xulxin u dik kienet okkażjoni sabiħa li kantajna l-kanzunetta. Vera pjaċir tiegħi u grazzi mill-qalb. Grazzi. U issa għandna ma żewġ mistednin, ħbib tiegħi wkoll lil Liljana Kamilleri. Fil-verità Liljana biex nagħti ftit background inti mara li taħdem insomma. Moħħok fix-xogħol nista' ngħidlek hekk u ma nistax insejħlek mara tad-dar. Ejja ngħidu l-affarijiet ta' dar nagħmilhom kollha, però ma nix biex ma nagħmilhom. U għandna Bażilli li attriċi mhux kompletament mara tad-dar, imma il-xogħol prinċipali tiegħek huwa d-dar. Għatta ħafna ħin id-dar, u ġvera. L-ewwel net, taqblu il-kanzunetta l-ġis tagħha u ġvera Kerin huwa illi l-mara tad-dar speċ ta' mhix apprezzata biżejjed għaliex kważi ngħidu dik ma taħdimx, imma fil-verità tkun qed tagħmel xogħol ieħor taħseb għandna fuq hekk. Naħseb li mhux dejjem ma tkunx apprezzata, speċjalment meta id-dar speċi
tkun qiegħda mirquma kif għandha tkun jekk dak li jkun ġi l-familja daret mal-mejda tal-ikel, sabet l-ikel, sabet dar kif għandha tkun il-ħwejjeġ kollox nadif, ġifieri. Imma aktar importanti minn hekk, apparti il-mod kif torqom id-dar, iktar immur jiena bħala trobbija ta' tfal. Naħseb illi meta tara t-tfal qed jikbru b'ċerta attitudni lejn il-ħajja, naħseb illi attitudni tajba, naħseb illi b'xi mod tiġi apprezzata, anka pereżempju meta tiġi mbagħad biex tgħid il-missier jgħid isma' arawhomkom x'qed tagħmel għalikom, speċi qatt ma ħallitkom naqsim minn xejn. Meta qed tgħid ma ħallitkom naqsim minn xejn mhux bħala mill-lat finanzjarju, mill-lat fiżiku fis-sens li isma' li għandek bżonnu kollu qed issibu. Ġifieri inti tiġbed ħabel wieħed mal-familja biex tagħmel dmirek. Ok, ilsa, għanna tajt biex nrabbu tfal importanti li nkunu hemm magħhom mhux hekk illi jisu hemm bżonn li t-tfal ikunu kollhom l-om li qiegħda magħhom. Jiena nifhem li ngħidu għax il-mara tad-dar tagħmel ħafna u veru tagħmel ħafna għax id-dar ix-xogħol tad-dar ma jispiċċa qatt. U iktar ma tkun id-dar, iktar jinqala xogħol tad-dar. Però dawk li naħdmu ħan nitkellem fuq. Ix-xogħol tad-dar irid nagħmlu xorta, ġifieri mhux qed ngħid li l-mara tad-dar ma taħdemx, taħdem ħafna, imma min jaħdem ħafna iktar. Għax qed jagħmel ix-xogħol tad-dar. Alright, iż-żminijiet tal-lum forsi qed jitbidlu fis-sens li meta koppja tiżewweġ illum saret qisha automatic li r-raġel ħajjena taħsel jew inkella r-raġel it's no big deal li r-raġel ħajaħsel l-art jew inkella li r-raġel ħajmur jonxor ħajamel xi ħaġa. Però fi żmienna, tinsix l-età tagħmel differenza. Fi żmienna ma kienx assolutament għax inti mela il-mentalità kienet li jekk inti ħatibqa' taħdem għax-street. Illum il-ġurnata m'għadix hekk, laqas fi żmien li ma kienet hekk, imma illum il-ġurnata iktar. Illum il-ġurnata l-maġġoranza tan-nies jibqgħu jaħdmu għal bżonn. Però fl-istess ħin iktar fi żmieni, mhux daqshekk fi żmieni ta' anke mhux daqshekk il-bot, billi l-mara taħdem ma jfissirx li x-xogħol tad-dar ma kienx tagħha, ix-xogħol tad-dar kien tagħha wkoll. Jiġifieri wara ġurnata xogħol, wara nofs ta' nhar xogħol, jiddependi kif tkun taħdem, trid tiġi u għad trid tibda. Għad trid tibda s-sajja, toħsib it-tfal, twassallhom lem, twassallhom law, ġifieri kienet tkun ġagil tal-ħin. Taħseb għandna fuq di speċi ta' min jaħdem xorta jrid ilaħħaq mal-affarijiet tal-dar. Le, fil-fatt jiena nammira dal-persuni, ġifieri dan nies li vera jlaħqu ma kollox u kif jgħidu kultant meta taħdem under pressure iktar tispiċċa tlaħħaq. Ma jkollokx choice għandna ta'. U ma jkollokx għażla kultant kif qed tgħid. Ifimni, jiena żgur li mhux ħankun preġudikata fuq min jażel li jkompli jaħdem u fl-istess irid irabbi l-familja, laqqas xejn u naf ġifieri nies li ġieli jgħidulek aqasaħallu lill-tfal tagħhom ikunu jafu li marru għax-xogħol. Pereżempju jirnexxielhom, tant jirnexxielhom ilaħqu ġifieri li pereżempju ħaduhom l-iskola xorta jew preparawlhom il-ħobs li kellhom ilestulhom u dak kollu li hemm bżonn. U mbagħad xorta marru għax-xogħol u qabel ġew lura mill-iskola marru ġabruhom huma mill-iskola u l-istess sabu l-affarijiet kif għandhom ġifieri dik il-ġabra qiegħda hemmhekk xorta waħda. Kif qed tgħid preċiżament Liljana, mhux dejjem tkun l-għażla tiegħek illi taħdem jew le. Illum l-edukazzjoni wkoll plays a big part, għax illum il-ġurnata ħafna mit-tfajliet tal-lum huma kwalifikati daqs jekk mhux iktar mill-irġiel, jiġifieri forsi wkoll tkun ħasra li inti għamil dak is-snin kollu tistudja laħaq ċertu livell biex imbagħad f'daqqa waħda mhux I'm not minimizing ta' ix-xogħol tal-mara tad-dar, mhux qed ngħid ix-xogħol tal-mara tad-dar mhux tajjeb biżżejjed, imma forsi ma jtik sodisfazzjon. Pereżempju jiena bniedma naf insajjar ħafna, però ma jtini sodisfazzjon. Inti kif tkun trid, ejja ħandulek jien għandik naqra sodisfazzjoni sajrinna ftit. Isma' mhux għax ma japprezzawx kor, għaliex għajmin ġe moħħi jien il-fatt li nixtri xi ħaġa lesta u l-fatt li xi ħaġa nagħmilha jien għalija qed nippreżenta ma tagħmilx differenza. Saqsikom, min taħsbu li hu l-aktar kuntent? In-nisa li joqogħdu d-dar jew in-nisa li jaħdmu? Jien naħseb karattru ta' dak. Naħseb hija xi ħaġa tal-individwum, ġifieri mhux
per eżempju, Liljana da kemm qed issemmi li l-fatt li s-sajjer tajjeb, xorta waħda ma jtix dak is-sodisfazzjoni ma tagħmilx differenza sajrit u xi. Jiena għalija tagħmel differenza, tifhem? Għax tħobb is-sajjar. Dik ir-raġuni. Però le, ma nasalx li naqta linja men ikun kuntent liktar il-fatt li jtini sodisfazzjoni li tara l-familja miġbura f'dak is-sens ittina ħafna sodisfazzjon. Mhux qed neskludi ġifieri illi jkun hemm momenti fejn li mhux se niddeqnajt li anke it-tfal meta tibda jitilqu jkunu marru l-iskola u jilħqu ċerta età, ġieli jgħidulek mami inti għal xiex ma taħdimx ikunu wkoll influenzati minn tfal oħra bħalhom insħabhom għax il-biċċa kbira jkollhom il-ġeneta u jisuġġer. Jiena nsibha xi ħaġa sabiħa u ta' inkoraġġiment. Difatti dal-aħħar ukoll kont qiegħda naħseb biex forsi nerġa' nidħol fid-dinja tax-xogħol. Però ma tkunx daqshekk faċli, mhux qed ngħid li impossibbli, mhux faċli mhux għax m'hemmx il-ħila jew ma tiġix aċċettata. Fil-fatt kont qrib ħafna u ġejt aċċettata, imma ikun hemm dak il-linja tajt x'se nagħmel. Sissa minix deċiża. Sakemm tagħmilha. Tkun għadek it-tella. Kellem naqra ma' Liljana x'tatik erba' pariri. L-indecision tiegħi kemm ħanwaqqaf mhux kemm. Kerin, tal-aħħar, għaliex naħseb inti meta ħarġ din il-kanzunetta, issib ħafna nies li jiġu jkellmuk u jgħidulek fl-aħħar hemm xi ħadd li qed jiġġieled il-battalja tagħna. Veru, u kważi anke mill-Facebook kellna ħafna feedback ta' nies li jgħidu nisma' vera li forsi il-mara li taħdem tagħmel ix-xogħol tad-dar, imma jista' jkun illi meta taħdem jisanda l-iskuża, allura ma jistennewx daqshekk minn fuq għax taħseb. Vera, ma kollox irid ikun fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri titissib mod kif tibbilanċja ġifieri ma nafx, jiena m'għandix esperjenza. Għax jiena peress li rappreżentanta. Ekku, ġifieri jiena m'għandix esperjenza xi minix miż-żewġ ġifieri. Però ruħi tali għax tkun taħdem ma jippretendux ta' nisod. Le, jippretendu ma b'mod differenti. Ħajkolna nagħlqu din id-diskussjoni hawnhekk għaliex ġed jagħmluna ħafna sinjali, ma kien ħatibqa' magħna ħatamlilna kanzunetta oħra u vera nixtieq nirringrazzjakom tal-li kontu magħna u l-milli tittajjeb lilkom. Grazzi għandna Familji kollha u grazzi tal-istadin. Grazzi, aħna nkunu magħkom minn hawn ftit ieħor.